Il-Kunsillier Laburista Justin Haber irreżenja mill-Kunsill Lokali tal-Furjana. Dan wara li jinstab ħati li jeddet lill-uħtu u wara li it-tnejn ġi żvelat każ ieħor kriminali pendenti fil-konfront tiegħu. Tant li issa Justin Haber kien sfurzat jixħet ir-reżenja tiegħu mill-Kunsill tal-Furjana. L-ewwel każ imur lura għat-8 ta' Jannar tal-2025, meta Haber kien bad voice recording jeddet lill-uħtu Pearl Vella Haber fejn qallilha li kien se jaqtala rasa. Blacks goalkeeper internazzjonali jammetti dawn l-akkużi u jiġi kundannat. Għaldaqstant inħarġet ordni ta' protezzjoni favur il-vittma valida għal sena. Huwa kien ikkundannat fis-27 ta' Mejju li għadda. Iżda Robert Abela u l-Partit Laburista ma qalu xejn dwar dan il-każ ta' vjolenza domestika verbali. Fil-fatt, minkejja din il-kundanna, Justin Haber żamm il-pożizzjoni tiegħu bħala Kunsillier Laburista għal 5 tim sħaħ. Bl-eżekuttiv tal-Labor ma jieħu l-ebda azzjoni fil-konfront tiegħu. Imbagħad matul il-ġurnata ta' tnejn kien żvelat li l-eżekuttiv tal-Labor kien se jiddiskuti dan il-każ serju. Bil-Malta Today tindika li Justin Haber qed jaffaċċja akkużi serji kriminali oħrajn. Bid-dettalji tal-każ ma jistgħux jiġu mxandra fuq ordni tal-qorti. Kien biss wara li ġie żvelat dan it-tieni każ kriminali li Justin Haber kien sfurzat li jirriżenja, tant li kellu jidħol fiha wkoll id-deputat mexxej tal-Labor Alex Agius Saliba. Iżda anka f'dan il-punt Robert Abela baqa' fis-skiet assolut. Issa Justin Haber irreżenja totalment mill-Kunsill Lokali tal-Furjana, bistennija għal min se joħodlu postu. Intant Net News jinsab infurmat li it-tieni każ illi jinsab imdaħħal fih Justin Haber għadu għaddej.